L-Alternattiva Demokratika mhix lesta li tkun fuq il-lista elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Għal dan iċ-Chairperson Arnold Cassola wara laqgħa li saret mal-Partit Nazzjonalista. Ġifieri inti mhux lest li tkun taħt l-isem tal-Partit Nazzjonalista. Le, dak diġà għedna li huwa red line. Ir-raġuni mogħtija dwar dan in-nuqqas taqbil huwa li l-Alternattiva Demokratika temmen li d-diversità għandha tkun esposta. Waqt li l-PN jemmen li għandha tkun lista li jisimha Partit Nazzjonalista, aħna nemmnu fid-diversità li l-isem tal-lista għandu jirrifletti id-diversità tal-komponenti li qegħdin jagħmluha. Sostna wkoll li n-normalità tgħidlek li jekk hemm koalizzjoni din għandu jkollha isem li jirrifletti dawk li jiffurmaw parti minnha. Xi ħaġa li ma ġraġ brabta mal-ftehim li sar bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku. Hekk aħna qed nitkellmu dwar koalizzjoni, bħalma jiġi fil-koalizzjoni kollha fid-dinja kollha, jkun isem ta' koalizzjoni, inkella tkun il-Partit Nazzjonalista. U l-kandidati, billi se jkun hemm kandidati distinti, hemm il-kandidati tal-PD, hemm il-kandidati tagħna, iridu jirriflettu li huma ġejjin minn entitajiet differenti. Id-dikjarazzjoni tal-Alternattiva Demokratika ħarġet wara laqgħa li saret fl-uffiċċju tal-Għażad fil-Belt Valletta. Laqgħa li damet madwar sija u li għali attenda l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Cassola saħaq ukoll li huwa mhux lest li jġorr is-slaleb tal-Partit Nazzjonalista. Jiena ma inġor id-difetti tiegħi inġorhom tal-Alternattiva kemm trid. Imma li nqgħod inġorr is-slaleb tal-PN jew dak għalej